Mit-tnejn fetaħ staġun ġdid tal-kaċċa fir-rebbija s-Summien kif ġie rrakkomandat mill-Kumitat Ornis u d-deroga applikata mill-Gvern. Il-ġimgħa d-dieħla jiftaħ ukoll dak l-istaġun għall-gamiem. Hawn ġew stabbiliti restrizzjonijiet ċari għal qbit bi kwota massima ta' 2400 summiena u 1500 gamiema. Dan l-iżvilupp qed iseħħ fil-kuntest enfasi dejjem tikber favur is-sostenibilità u l-ġbir ta' dejta xjentifika. Fil-fatt din is-sena se tkun l-ewwel darba li tinġabar dejta speċifika dwar is-summiena, anke fid-dawl tal-attenzjoni li qed tingħata l-ispeċi fuq livell Ewropew, partikolarment mill-Kummissjoni Ewropea. Kru ta' One News it-tnejn filgħodu żar l-akwati tal-Baħrija fejn tkellimna wkoll ma' Lukas Mikallef, il-President tal-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti, l-FKNK, li sostna dwar l-armonija li għandha tiġi faċilitata biex dan id-delizzju jiġi prattikat b'mod għaqli u responsabbli. Bħala FKNK, jiġifieri aħna meta npoġġu fl-Ornis u nippreżentaw proposti tagħna mhijiex proposti li ġast nippreżentawhom minn qalbna, imma hemm ukoll l-element ta' riżultati ta' riċerka li propju l-FKNK ħadnet tunda l-aħħar snin u propju r-riżultati ta' riċerka li huma parteċipi li jsir minn parteċipazzjoni tal-membri tagħna jiġu ppreżentati f'rapporti biex propju nuru li l-istaġuni li qed jinfetħu peress li qed niftħu deroga huma ikun staġun sostenibbli, staġun li propju mhux qed iħalli impatt negattiv fuq l-ispeċi. L-istaġun jibqa' miftuħ massimu sa 3 ta' Mejju dejjem taħt regolamenti stretti u monitoraġġ kontinwu. Sa dan it-tant min-naħa l-oħra il-Kap Eżekuttiv tal-BirdLife Malta, Mark Sultana, qal lil Malta Independent on Sunday li din il-prattika f'pajjiżna għandha data ta' skadenza u huma qed jaħdmu biex iwaqfuha kemm jista' jkun malajr. Fil-fatt Sultana kompla li hu jbassar li s-sena d-dieħla ma jkun hemm l-ebda staġun tal-kaċċa fir-rebbija. Il-BirdLife kellha programm regolari fuq Net TV ippreżentat mill-Kap tal-Komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista Nathaniel Aħtar.